Ir-rettur il-ġdid tal-Università, il-Professur Alfred Vella kiteb li dawk l-istudenti li jaffaċċjaw diffikultajiet fil-ħajja minħabba ħtiġijiet speċjali għandhom jingħataw l-appoġġ meħtieġ biex jilħqu l-ambizzjonijiet tagħhom. Il-Professur Vella qal li jeħtieġ nadottaw politika inklusiva responsabbli li tipprovdi għajnuniet li jkunu ta' benefiċċju għal dawn l-istudenti u li fl-istess ħin tgħinhom ifendu għal rashom, inkluż wara li jispiċċaw l-università. Ir-rettur qal li biex ikunu waslu fl-istudji tagħhom sal-università dawn l-istudenti jkollhom ta' bilfors jistinkaw aktar għax imxekkla minn diffikultajiet li ħadd ieħor m'għandux. Għaldaqstant kompla r-rettur huwa xieraq li jiġu mejjuna b'mezzi li jippermettulhom jispiċċaw b'suċċess l-istudji tagħhom. Għal dan il-għan fi żmien li ġej se jkun qiegħed jiltaqa' fost l-oħrajn mal-Autism Parents Association u l-Malta Dyslexia Association. B'appoġġ mill-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli, iż-żewġ assoċjazzjonijiet tkellmu għal diversi drabi dwar il-ħtieġa ta' edukazzjoni iżjed inklusiva. Qegħdin nitkellmu dwar żgħażagħ li għandhom id-determinazzjoni u għandhom l-abilità li jistudjaw u jimxu l-qudiem. U iva, nemmen li bħala politiku għandi ninaqat ma' sew l-Assoċjazzjoni tal-Awtiżmu u anke tad-Dyslexja biex jekk nistgħu nagħmlu xi ħaġa u niffaċilitaw il-ħajja ta' dawn iż-żgħażagħ biex anki huma ikunu fuq l-istess level playing field ma' żgħażagħ oħra meta jiġu għall-opportunità tagħhom li jidħlu l-università u l-opportunità li jagħmlu l-eżamijiet bħal sħabhom l-oħra, naraw li nanalizzaw is-sitwazzjoni u noffru l-alternattivi kollha possibbli lil dawn iż-żgħażagħ ukoll biex jimxu l-qudiem. Qabel ma saret l-elezzjoni għal rettur ġdid tal-Università, iż-żewġ assoċjazzjonijiet flimkien ma' Mirjam Dalli batu ittra lil professuri Alfred Vella u Godfrey Baldacchino, iż-żewġ kandidati għal din il-kariga. Irrimarkaw li ħafna minn dawn l-istudenti ħadmu lingwa waħda, ġeneralment jitalmu l-Ingliż u jsibu diffikultà biex jitalmu l-Malti fl-istess ħin. Dan iwassal għal diffikultajiet biex javvanzaw fil-ħajja edukattiva tagħhom, mhux għaliex dawn mhumiex intelligenti jew għax mhumiex kapaċi jispeċjalizzaw f'xi suġġett tal-għażla tagħhom, iżda minħabba n-nuqqas ta' flessibilità fis-sistema edukattiva tagħna. Fl-ittra ġie rrimarkat li hemm il-ħtieġa li s-sistema tkun aktar flessibbli biex aktar studenti jagħmlu l-eżamijiet tal-Metzek b'suċċess. It-tliet partijiet ħeġġew għal sistema edukattiva li tkun iżjed flessibbli għal dawn iż-żgħażagħ biex ma jiġux esklużi.